Qabela jinsab dajjef fit-tnaqqis tal-voti ġie deskritt bħala emorraġija, illum il-Prim Ministru jinsab frokna. Hekk iddikjarat il-Gazzetta Sunday Times of Malta meta għamlet analiżi tar-riżultat tal-weekend li għadda fejn il-Labour mhux biss tilef siġġu fil-Parlament Ewropew imma tilef 10 kunsilli lokali b'6 minnhom ibidlu l-maġġoranza u jmorru għand il-Partit Nazzjonalista. It-Times tkellmet ma' ministri, deputati, laburisti u persuni li kienu parti mit-tim tal-kampanja b'wieħed mill-membri parlamentari saħansitra qari li Robert Abela mhux juri viżjoni dan apparti li foka biss fuq il-hardcore. L-analiżi tat-Times titkellem ukoll dwar Joseph Muscat u xeni imbarazzanti barra l-qorti meta l-eks Prim Ministru tressa akkużat b'korruzzjoni u frodi brabta mal-beħ ta' 3 sptarijiet. It-Times tiddeskrivi lil Muscat bħala egoist għaliex skont ministru partikolari li tkellem ma' din il-gazzetta u spiċċa kaxkar lil kulħadd miegħu f'dan l-akbar skandlu li qatt taffaċċja pajjiżna. Anke l-gazzetta llum analizzat dan ir-riżultat elettorali hekk kif stqarret illi l-partitari issa qed jistennew azzjoni konkreta mill-Prim Ministru wara dik illi skont il-gazzetta kienet ġimgħa orribli. Fil-faċċata tagħha li llum tfakkar fi kliem Robert Abela meta waħħal fil-ħaddiema tal-Gvern għad-disfatta li kellu kliem illi ġibet il-kundanna kemm tal-UHM u anke tal-General Workers Union. Il-ġurnal jgħid li r-riżultati tal-elezzjonijiet bagħtu xokkijiet kbar fil-Labour bid-diriġenti jispiċċaw iduru għal xulxin. Fil-Malta Today, Xavier Balzan jgħid li l-Labour kapaċi jitlef l-elezzjoni jekk jibqa' dej bl-arroganza, dan fil-waqt li jinsisti fuq il-ħtieġa li l-Gvern ikollu tassew viżjoni għaliex fi kliemu stess in-nies qed jabbandunaw lil-Labour. Interessanti wkoll il-kitba tal-perit Michael Falzon illi fl-istess gazzetta insista li wara dawn l-elezzjonijiet tkisser kompletament il-mit li huwa impossibbli li l-Partit Laburista jitlef l-elezzjonijiet.